Mela, jiena u dispjaċir kbir li m'għadniex nagħmilha, kont bad vizzju. Meta, dawn li għandi baxxi, meta mort noqgħod ħalaxa. Illi mmur mixja kuljum. Issa jiena injurant massimu fit-toroq, ġifieri jiena nintilef, immaġina kont immur il-mixja bil-GPS. Bis-serjeta kollha. Wejja. Għax nintilef. Turn to the left. Le, għax kont nagħmel, le kont nimxi mixja, u mbagħad nagħmlu home. Tamlu bil-pin. Tamlu bil-pin. Jil-karozza nagħmel hekk. Meta nsifer nagħmel hekk. Nintilef. Meta nsifer. Taf li imma dejjem naħseb għadi m'hawnx app illi tgħidlu eżempju nixtieq nimxi 6 kilometers minn fejn qiegħed. U eżempju tista' ddieħ ngħidlu ma rridx nara karozza, ma rridx nara hekk, ma teżistix. Tajba. Le, ma mux, jamillek il-mixja kif ma jena rrit naddi minn toroq rurali bis, fej ma tarax karozzi. Eżatt. Għax li ma tarax karozzi. Isma zampi. Jena għandi trakkiek. Ħalaxa. Ma għamiltom jenu, mux. Ħalaxa, jek taddi minn triq u taqsam, tiġi f'punt li ma tarax ħafna karozzi. Kien jinnexxin għamilha ħażabbar. Vera. Ifem, ħalaxa kwit, normali ma tarax karozzi. Side roads, ek fil-kampanja. Tmur lej, il-gudja jenek, insomma, jiddispieċini, għax un bat għatħan nibda mmur nitrenja jibis. Un bat nibda nħoss ħafna pressure biex nqumu għek, u ma konċ għadni nibqa nħu pjaċir, allora tajt kollox un bat. Allora naħseb li rritna nibda bil-mixja, għax jommek nħu pjaċir. Tirrilassa. Dak huwa sajtot. Insomma, dak kont immur daw il-mixjiet, nitlaq mid-dar, ikunu dejjem inwassal it-tifel, ikunu 6 neqes, 7 neqes 10, u bat immur għal il-mixjiet ta' sija. U peress li kont immur in-naħat tal-airport biex niftiehmu bil-mixja, kont dejjem nintaqa' ma' soldati. Tajjeb? U darba intqajt ma' soldat partikolari ma' ġirajthom jiġġogjaw bil-gan. Jiġġogjaw bil-gan. U darba waħda minn dawn is-soldati kienet mara, inqatet lura taqta' nifisha. U jiena rajt hemmhekk. U din is-soldat f'daqqa waħda f'waħda minn daw is-side roads isu tagħha ħażin. U kienet full kit G.I.J. Bil-daqa, G.I.J. Rifle, dak xejdu. Rifle. Bil-rifle u kolla. Skubetta bil-mar. Skubetta. L-eskobeda. U insomma, u jena isu panikjajt. Taf kif? Għaxi ma kellix mobile, ma kella xej, u laqas jien. U insomma, u dimma l-art. U li għamilt mbagħad ħadd l-basket jiena. U tajta ġixtiri, għax kienet bati. U bil-mod Libes l-uniformi bħal tal-bes. U bil-mod il-mod. Jiena u din is-soldat minn hawnhekk kienżel mela għax naħseb qed tismani. Għada ħajja. Ħadd l-basket u r-rifle. U bil-mod il-mod għadna nimxu bil-mod bil-pass il-mod sakemm wasalna l-barracks. Imma hekk il-xaġa fani kienet tara lili libes. Bil-leggings. Xi ġakketta jitixal. Le, u bad bil-dik u bil-rifle u bil... Għax konna qassi fil-ħodu niġri, Anka normali. U bil-basket u bil-rifle niġri ma' soldat ħedejja.